L-akbar proġett infrastrutturali tal-pajjiż infetaħ uffiċjalment mill-Prim Ministru Robert Abela flimkien mal-Ministru għall-Infrastruttura, Trasporti Imborġ u Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi. F'ċerimonja sabiħa l-ħamis filgħaxija, is-seba' flyovers ġew inaugurati fi sfond ta' spettaklu ta' dawl mill-isbaħ. B'kollox dan l-investiment għand bżonn juża l-aċċess għan naħa t'isfel ta' Malta sewa 70 miljun euro u kien iffinanzjat minn fondi Ewropej. Fil-fatt issa grazzi għal dan il-proġett aktar minn 100,000 vettura li ta' kuljum jgħaddu minn fuq l-akwati se jgawdu minn 12 km ta' toroq mingħajr ebda interruzzjonijiet. Dan hekk kif il-bini tal-flyovers awtomatikament elimina it-traffic lights kollha li tant kienu jikkawżaw konġestjoni ta' traffiku. Taħt it-toroq Infrastructure Malta għaddiet aktar minn 15 km ta' servizzi ta' elettriku, ilma, drenaġġ, internet u telekomunikazzjoni. Dan fil-waqt li ġie assigurat li jitħawlu numru sostanzjali ta' siġar u arbuxelli madwar il-proġett kollu. Fil-fatt b'kollox Infrastructure Malta ħawlet 18,000 siġra u arbuxell. Apparti minn hekk din ir-rotta tinkludi 3 km u nofs ta' passaġġ ċiklisti u passaġġi għal-mixi. Dan flimkien ma' żewġ pontijiet, 380 spazju ta' parkeġġ fejn il-Park and Ride, 250 bozza, 16 il-kolonna tal-konkos u 4 strutturi artistiċi li komplew iseħħu il-proġett massiġġ. Bil-flyovers fl-isfond il-Prim Ministru Robert Abela sostna li din l-inaugurazzjoni tfisser ambizzjoni, għaqal u perseveranza. Fil-fatt Dr. Abela sostna kif dan l-akbar proġett ta' pajjiżna juri kemm Malta evolvit. Il-Prim Ministru spjega wkoll kif dan seta' jsir grazzi għat tkabbir ekonomiku li baqa' għal dan il-Gvern irnexxielu jwassal lejn pajjiżna tul l-aħħar snin. Il-Prim Ministru spjega wkoll l-importanza tal-fondi Ewropej sabiex jiġu sostnuti dawn it-tip ta' proġetti. Hawnhekk Dr. Abela fakkar ukoll fl-akbar allokazzjoni ta' fondi Ewropej għas-7 snin li ġejjin li ġab dan il-Gvern ftit ta' xhur ilu. Min-naħa tiegħu il-Ministru Imborġ sostna li dan il-proġett sar fi żmien stipulat minkejja l-mistoqsijiet u l-isfidi li feġġew tul l-aħħar xhur. Sostna li dan il-proġett se jkun wieħed li jgawdu minnu kulħadd, speċjalment dawk li jridu jaqsmu għan-nofsinhar tal-pajjiż. Il-Ministru Borġ ringrazzja wkoll il-ħaddiema kollha li ħadmu f'dan il-proġett u rrimarka wkoll li x-xogħol sar anke b'sigurtà kbira tant li ma kien hemm l-ebda fatalità fuq il-post mindu beda x-xogħol. Intant is-Segretarju Parlamentari Stefan Zrinzo Azzopardi sostna l-importanza tal-fondi Ewropej għal proġetti li jridu jsiru f'pajjiżna. Tenna l-akbar allokazzjoni ta' 2 biljun u 270 miljun euro li kiseb pajjiżna fl-aħħar negozjati għal budget Ewropew għas-7 snin li ġejjin li huma wkoll importanti biex isiru aktar proġetti ta' fejda.